L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi fil-Sjen Brinkat nilqakom għal program Il-Verità. Infakkarkom li dal-program ukoll qed intella fuq YouTube, hemmhekk għamlu like u subscribe ħalli intom tibdew tirċievu li jiena qed intella dawn il-programmi u ma titilfu xejn minnhom. U koll għandi paġna fuq Facebook fejn tistgħu tikkomunikaw miegħi anke fuq YouTube ta' tistgħu tibatuli wkoll. Imma kemm privat fuq Facebook li l-paġna hija Il-Verità. Nieħu gost nisma' minn għandkom u dak li tkunu tridu tistaqsu jiena inweġibkom. Anki ċertu tuni idejat fuq li ma suġġett tridu tkunu tafu iktar mill-kelma talla. Nieħu gost nisma' minn għandkom u anki grazzi għal dawk li jarawni fit-triq u anki dawk li anke jċempluli ħalli jkunu jafu iktar fuq il-kelma talla, kemm għadkom ma tafux kemm nieħdu gost. U min iċempil jibda jgħidli sorri ta' ċempiltlek sorri da. Le, m'għandkomx għalfejn tinkwitaw, jiena qiegħda hawn biex naqdi lil-mulej għalikom. Għadkom ma tafux il-ferħ tiegħi meta intom tiskopru u tifmu iktar il-kelma. Jien dak li rrid minn dan il-programm li il-kelma talla tidħol ġo qalbkom. Millux kont irrealizzajt li kważi dal-programm sa jagħlaq sena f'April nagħlqu sena. Xi ġmiel il-mulej kemm hu kbir, tagħna sena oħra, sellifinna oħra sakemm nintaqgħu miegħu. Mela, ħanaddu għal feature għax għandna suġġett verament fast bħal dejjem li nispera li nilħqu nagħmluh fi programm wieħed. Imma il-feature huwa fuq it-talb. Għadna nitolbu. Kif nitolbu? Għadna nitolbu minn qalbna. Għadna ninżlu għal kubtejna u numiljaw ruħna lejn il-mulej. Tafu li t-talb huwa t-tarka tagħna. Għadkom ma tafux saħħa għandu t-talb. Jew inkella s-samilna lilna nfusna Alla tagħna aħna stess u nħossu li Alla ma nibżonnu. Da li qed jiġri fid-dinja. Dan tafu li llum hawn u għada ma nafux. Tafu jekk hux vera hemm ġenna jew infern. Orrajt tgħiduli m'hemmx. Għax ma temnux, għaw ħafna nies li llum il-ġurnata ma jemnux. Imma jekk veru hemm. Sa jiġri, minn hawn irridu nsalvaw, għalhekk qed nagħmlilkom dawn il-programmi. Għax ikun too late, tistgħu mhux tħallu vilel jew ma nafx artijiet biex jitolbu għalikom. Għax wara jkun too late, minn hawn. Kif insalvaw kemm il-darba ngħidulkom, imma ma jimpurtax. Billi titolbu maħfra lill-Alla u taċċettaw lil Kristu bħala Sit u Salvatur tagħkom. U mbagħad tgħidulu biex jibgħatilkom l-Ispirtu Santu. U m'dak il-ħin intom issiru it-tempju tal-Ispirtu Santu. U mbagħad tixxierku ma' knisja li xandar il-kelma Talla biss. Hija dik li jgħidula sola Skrittura. Milu smajt li xi nies jgħidu dik mhux biżejjed,
mhux biżżejjed il-kelma tal-Alla. Mela xiex? Xi ħaġa miżjuda mill-bniedem biex tkompli tħawat l-imħuħ. Il-kelma tal-Alla tgħidilna li jikkundanna jekk taqraw fl-aħħar ta' Revelations, Alla jikkundanna l dawk li jżidu jew innaqsu mal-kelma tiegħu. X'irridu iktar mill-kelma tal-Alla? Għax Alla dejjem kien il-bniedem ma jabbastax lilu biss. Ħanaqralkom naqra mill-ktieb ta' Hosea, kapitlu 14, l-aħħar wieħed minn vers wieħed. Ara x'jgħid Alla. U mhux lill-Iżrael biss ta' għax dawk li jingħaqdu mbagħad mal-ġens mal-poplu tal-Alla insiru parti minnhom ukoll, mill-poplu tal-Alla. Isimgħu xi ġmiel xejn il-mulej. Erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek għax jien tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għejdulu, int neħħi l-ħażen kollu, ilqa' tajjeb u nroddu frott xuftejna. L-Assirja ma salvanix, fuq żimel aktar ma nirbux, lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim issib il-ħniena. Naħfrilhom, isimgħu xi ġmielta, naħfrilhom qatt li xewxu kontrija min qalbi nħobbhom. Għaliex il-kolla tiegħi reġgħet lura minn fommhom. Jiena tinkuna l-Iżrael bħal nida, ħajjiftaħ bħal ġilju, eruqu jxenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu r-rimijiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra ta' żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jamru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jisbieħu qishom delja. Imbit tal-Libanon tkun tistħajjilhom. X'għandix naqsam mali Dorin? Efraim, kont jien li weġibtek u jien nħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajarafhom kull min hu bil-għaqal, għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-mitinbin. Duru lejh, xi tridu iktar minn dan? Alla ħanin. Kif induru lejn il-missier fisem Ġesu nitolbuh maħfra dak il-ħin jaħfrinna dnubietna. Dak il-ħin, x'qegħdin tistennew? Araw dan il-feature, lejn l-aħħar hemm xi ħadd qiegħed jiġġieled, imma hu qiegħed jispjega in-narratur tal-feature li niġġieldu kontra l-adutana u l-adutana huwa wieħed biss, huwa x-xitan. Kontrih għandna niġġieldu, il-bnedmin ikunu pupazzi fidejh. Nitolbu ħalli aħna nkunu protetti. Araw dan il-feature. Does it really matter to you that your unsaved loved ones are dying and we're getting closer and closer to the end? Does it really concern you? Does it really matter to you that your unsaved loved ones are dying and they could die and go to hell? Even though you're a lover of Christ? Where's the anguish? Where are the tears? Where's the mourning? Where's the fasting? Let me ask you, is what I just said convicted you at all? Where's the getting up in the middle of the night?
Where's the confessing of your sins and of your children, confessing your children's sins before the Lord, or your mate's sin before God? Because this is exactly what Nehemiah does. He confesses his sins and the sins of all the people. And then he says, we have sinned. I have sinned. And then he said, we have sinned. But the truth of the matter is, in all honesty, there are numbers among us that are changing, and they don't know it. You've lost your fight. You see, when you read the book of Joshua, it's almost a book of failure because they lost their heart. They lost the fight. No sign of anguish, no weeping, not a word of prayer. It's all ruin. That's all the devil wants to do, is get the fight out of you and kill it. So you won't labor in prayer anymore. You won't weep before God anymore. You can sit and watch television and your family go to hell. Let me ask you, is what I just said convicted you at all? A Christian can see more on his knees than he can from his feet. You can see more clearly on your knees than you can in the Tower of America's on your feet. Prayer is not getting God prepared to do your will. Prayer is getting you prepared to do God's will. Prayer is the only way to release the supernatural power of God in your life, in your marriage, in your business, to show you great and mighty things that you know not. Prayer is the key that unlocks the gates of heaven and closes the gates of hell. Prayer is the power that my 89-year-old mother has when she gets down on her arthritic knees and whispers the name Jesus. Every demon in Harris County down in Houston, Texas starts running for the Gulf of Mexico because the warrior is on her knees praying with absolute power. Prayer has the power to cure sickness and disease. Prayer can shatter the shackles of misery and habit that are tormenting your life, or the life of your son or daughter, or the life of your husband or wife. Prayer does not need proof. Prayer needs practice. Intellectuals are now jabbering that God and heaven are far removed and far away. God is as close as your next prayer. Prayer is the weapon that God has given His children to wage war in the heavenlies. Church of Jesus Christ, stop whining about the attacks on your life by the prince of darkness and put on the whole armor of God in Ephesians 6. Attack, and then attack again, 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 and crush him and drive him out of your life, because Satan is a defeated foe. Christ has given you the keys of death, hell, and the grave. You are a child of God, and the royal blood of heaven is flowing in your veins. You are destined to be more than a conqueror through Christ. Think like it, act like it, and talk like it every day of your life. Give Him praise and glory in the house. You're never going to outgrow warfare. You simply must learn to fight. I hear people saying to me all the time, oh, when is it going to get easier? When you die. Iva, niġġildulu l-xitan, għax Kristu tana din iċ-ċavetta, din l-arma. Aqrawa Ephesians, insomma bl-Inglis, Efesin. Iva, smajtu leħen ieħor għandi llum il-mistiden tiegħi li l-ħija, Anthony. Grazzi tal-istedina dejjem. U grazzi inti tal-li taċċetta, għax mhux dejjem faċli li nsibu ħin, imma l-mulej dejjem jipprovdi, għax nibda nitolbu l-mulej il-minsa nsib il-mulej jibgħat lil xi ħadd. U s-suġġett tagħna kif qedtilkom huwa vast ħafna fil-bidu tal-programm. Dan jitratta dwar il-mart mentali. Jekk issejħulu mart, għax jiena ma nsejjaħlux mart, hija kundizzjoni għalija. Imma ħanidħlu naqra fil-font. X'tgħidilna l-iskrittura? Qabel ir-riklami ħanamlu naqra ta' introduzzjoni, brother. Naf li inti ħadd kors u skoprejt kemm il-kelma talla kemm għandna psikoloġija fiha. Ħafna. U ngħidlek il-verità, anke Facebook
kemm il-darba jien inxandar u ngħidilhom għax jiena għaddejt mid-depression kemm il-darba tafu hemm it-testimonjanza tiegħi fuq YouTube ukoll kont suicidal, ġifieri nixtieq neħles mid-dinja, rrid immut, imma il-mulej fejjaqni hekk. ċertu gruppi wkoll neħħewni minn hemm għax illum id-dinja il-kelma talla jirriġettawha. Min flok jilqawha ħalli jfiqu, jippreferu bnedmin minix qed ngħidlu maħżina l-psikoloġisti u l-psikjatri tuhom ċertu mediċini u affarijiet minix qed ngħid jiena dawk qegħdin hemmhekk. Imma għala meta Alla irid itina kollox b'xejn, ma nistax nifhimha din, ma nistax. Biex nibdew naħseb u nagħmlu introduzzjoni kif inti bdejt tagħmel din l-introduzzjoni. Number one, hemm stigma konnessa mal-mart mentali li bil-mod il-mod l-istigma qiegħda dejjem tonqos u tonqos. Mhux bħal meta inti barra minn fuq naweġġajt idek, jew inkella għandek rieħ jew għandek xi ħaġa li tidher, għax din hija xi ħaġa li ma tidirx. Mela meta inti għandek xi ħaġa li ma tidirx, huwa proċess intern. Il-mart mentali huwa proċess intern, għandek xi ħaġa qed issir minn ġo fik li ma tidirx nerġa' ngħid. Allura hemm iktar biża li n-nies joħorġuha fid-der. Għax din tista' toħloq ħafna spekulazzjoni dil-persuna x'għamlet, dil-persuna għandi xi ħaġa li qiegħda taħbi. Tifhem, ġifieri l-mart mentali dejjem kien stigmatizzat. Però il-kelma talla turik il-mart mentali huwa xi ħaġa li tista' tiġi prevenuta, ġifieri għandek prevention u tista' tiġi wkoll imfejqa li huwa l-iktar żewġ affarijiet naħseb jiena importanti. Praise God. Jina nista' għandi testimonjanza sħiħa ġifieri jiena hekk ħelisni l-mulej. M'intix waħdek għax anki jiena ġifieri għaddejt minn ħafna ġifieri fażijiet fil-ħajja tiegħi waqt li kont qed nikber illi għaddejt minn depression u kelli bżonn treatment ġifieri ta' psikoloġi u anki psikjatri. Ningrazzja l-Alla ġifieri li l-mulej tani ir-reżiljenza u tani anki r-riżorsi interni permezz tal-kelma tiegħu biex ovvjament inkun nista' nikkumbatti għax il-ħajja wkoll għandha element ta' battalja fiha, hija battalja spiritwali apparti li hija battalja fiżika wkoll. Eżatt. Jiġifieri għandna l-kelma tagħha li ser llum se naraw kemm tista' tgħinna biex mhux biss nilqawlu il-mart mentali, għax il-mulej ixtieqna li ma nimirdux in the first place, allura jtina il-prevention, imma jtina wkoll kif aħna nżommu ruħna dejjem ġifieri sani u ekwilibrati, għax Alla huwa Alla tal-ordni u tal-ekwilibrju tal-bilanċ, imma anki kif ifejjaqna minnu. Eżatt. Għax infakkarkom jiena wkoll li Ġesu ħadak iswat għal-fejqan tagħna. Ġifieri kull marda, kull kundizzjoni tista' titfejjaq, imma rridu nemmnu. Minar ma nemmnu fil-fatt kemm il-darbu kollettilkom din, Ġesu fil-fejkin joqotu hemmhekk ma setax ifejjaq għax m'hemmnux. Lanqas ħumtu stess, ġifieri għalihom kien diżunur. Ġifieri min-naħa tagħna bil-fidi tgħidux forsi għax tkunu qed inti blokkjaw it-talba. Qabel ir-riklami għandna naħseb xi ftit minuti. Nistgħu nibdew għax għandna ħafna xi ngħidu. L-ewwel nett kull diżordni psikoloġika sewwa il-Bibja tgħidilna ċarutont fi kliem Ġesu ġejja minn spiritu imweġġa, broken, dak li jgħidulu broken hearted. Meta ġieli nisimgħu songs the broken hearted u dawk li għandhom broken spirit. Il-mulej fil-fatt l-ewwel ħaġa li qal Ġesu fost l-ewwel affarijiet li qal biex jibda l-missjoni tiegħu qal jiena ġejt biex neħles il dawk ta' qalbhom imweġġa, ta' qalbhom miksura. Tifhem, għax il-qalb miksura twassal għal ħafna uġieħ. U dak l-uġieħ jidħol mbagħad iktar fil-fond u fil-moħħ. Ġifieri jekk nibdew minn Luqa 4, kapitlu 4 vers 18, nistgħu naqraw ġifieri bil-Malti dwar dal-ispirtu miksur, this broken heartedness. Mela, Luqa kapitlu 4, vers 18. Kapitlu 4. Vers 18.
Mela, hawnni. Dak li għajt l-Spiritu tal-Alla huwa fuqi. Iva, diki. Diki. Mela, l-ispirtu tal-mulej fuqi, għaxu konsagrani, batni nħabbar il-ħelsin lil-jasrin. Imjasrin, ekku. Kull min għandu xi forma ta' mart, sakkux mentali, fiżiku le, huwa mjassar. That's good. U l-mulejġi biex jeħles l-imjasrin. Xi ġimil. U xinu ma s-sintomi ta' bniedem mjassar? Kif tinduna li bniedem għandu peace, għandu dak li jgħidulu a burden, għandu toqla, jew toqol, għandu emozjonijiet instabli. Però dawn huma sinjali li tatina il-psikoloġija. Mela għandu emozjonijiet instabli, xi tfisser fil-li kontent, fil-li mdejjaq, fil-li kontent, fil-li m'hemmx ekwilibrium, inti stabli. Bħal pressjoni, għandek il-pressjoni tila u nieżla l-ħin kollu, għandek bżonn il-kura. Da xi ġifieri jiena titkellem miegħek waħda persuna tiġi u tibda tirrabja. Jew inti rrabjat jew int ferħan, ma tafx fejn int. You don't know where you stand meta inti għandek dan il-broken spirit. U daw l-affarijiet spirit. qegħdin jiżdiedu qed ninduna jiena. Ekku, hawn nies bla emozzjoni, kapaċi joqtlu annimal daw u anke bniedem mingħajr ma juru emozzjoni. Ġifieri daw kollha huma broken heartedness, hemm il-mart. Hemm il-mart. Attitudni negattiva. Jiena per eżempju kollox nar ikraħ. U f'xi dwejja illum ir-riħ, ġurnata bir-riħ illum, ekkun ix-xemx għax ix-xemx, għax ix-xita għax ix-xita. Ora, Ejjem ingergru. Eżatt, aħna ċigudan ngħidulna Maltese gemgem, vera? Imma mhux għal dak li qed ngħid jien, qed ngħid għal min, jiġifieri huwa bniedem il-ħin kollu da Ma fuq insomma, ngħidlek mhux għal dak qed tgħid, veru ta' ngergru. Aħna l-Maltin, mamma mija dejjem u nara jien fuq Facebook ngħid, aħna maħniex sodisfatti laqas naraw il-ġmien li għandna madwarna. Ħanieħdu minn Malta, għandna gżirat sabiħa di. Għandna postijiet storiċi, pajjiżi oħra li laqqas nistaġbu bil-barranin aħna u vera hemm affarijiet sbieħ u ċerti affarijiet limitati għażżar aħna. Imma għandna affarijiet sbieħ laqqas napprezzaw. Hija perċezzjoni, mela jiena f'moħħi x'qed nara? Qed nara l-krejnijiet, qed nara l-baħar sabiħ. Jiġifieri skont il-moħħ lejn xi xed iħares. Jien ngħidlek il-verità meta ħriġt minna depression dak il-ħin stess. Kont sejra lejn kemmuna biex inkanta. Araw għat-testimonjanza, mhux se noqgħod nerġa' nidħol fuqha. Jiena il-kreazzjoni talla toġobni wis u li teħlisni, nibda nara l-kobor tiegħu. Imma dak iż-żmien jiena ma kontx qed nara l-baħar. U jiena u sejra lejn kemm narġa' bdejt nara il-baħar, il-ħut għaddej, ix-xemx nieżla. Xi delfin jaqbeż? Delfin ma rajtux dak il-ħin, imma ix-xow li tajt kif inħlistek ċlumpu. Ħankomplu fuq, issa nidħlu fuq fil-font fuq dan is-suġġett wara dawn ir-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verità fejn issa nidħlu fil-font il-għala din id-depression il-għala. Meta il-mulej jistajtina dan il-ferħ. Milux kont ximkien u għaluli
għandek xi ħaġa differenti u di semmejta wkoll li mara ġew qalwieli. U jien dejjem ngħidilhom il-mulejta. Għax id-dinja kattiva wisq. U qed issir aktar kattiva, qed issir aktar tqila, aktar qed nara nies indannati nista' ngħid kif. Jiddi, iktar daw l-affarijiet se jħorġu. Mela, jekk inti tmur f'post u inti għandek spiritu ta' ferħ, ta' umiltà, spiritu ta' tbissima sabiħa, iktar se jidru n-nies li huma mdejqin. Tapal meta għandek bozza żgħira, anke bozza żgħira, se tixxar fuq id-dlam, muturi kruwa ta' dlam. Jiġifieri, make no mistake, qed ngħixu fi żminijiet fejn min jipprova jkun sewwa, min jipprova jkun id-dawl u l-melħ tal-art kif tħeġġiġna l-kelma talla, iktar se jagħmel ħoss, iktar se jidher. U nies jgħidu, imma di x'għandha, dak x'għandu, dak nafu joqgħod f'dik it-tella hemm San Ġiljan, da jrid jitkellem fuq il-kelma talla kif għamlu Ġesu, da minn Nażaret x'jista' joħroġ tajjeb minn Nażaret. Eżatt. Jiġifieri make no mistake. Fil-fatt. Jiġifieri din il-persekuzzjoni, din l-abbuż, għax it's a form of abuse, jew bullying, jiġifieri huwa xi ħaġa li l-Kristjan, in-Nisran, irid ikun lest għalih. Da żgur. Irid ikun lest għalih. U għafżana Ġesu ġifieri, Avżana. għax kif ġaraw lilu. Dan huwa pakkett sieħ. Sa jiġri l-inna. It's a whole Jena package. mux biex niftaħar ta' ma fil-mulej iva niftaħar ta' jena. Niftaħar ta' Għax dan id-dawl huwa li qed jiddi minn ġofija. U l-lum iktar bdid il-nifsa. Tibrilla. Aj ma l-mulej kemmu kbiru għani, kemmu kbiru għani. Għax għadkom ma tafux. Madni ninkwita xej Ġesu għalinna. Do not worry. Tgħidulna kif jista' jkun. Imma qed ngħidilkom il-verità jiena jekk Ġesu jgħidli xi ħaġa, nipprova nagħmilha għax għall-ġitt tiegħi l-ewwel nett nifranka l-pressjoni għolja. Jekk ikun hemm xi ħaġa li ma nistax nagħmel xi ħaġa mod ieħor, għaliex jiena nivvinta iktar l-inkwiet u jibdew ġejjin ħsibijiet. Jiena meta wliedi mhux iż-żadora, għax iż-żadora dejjem obdietni għasra. Kienu jdumu barra u ma nistax nikkuntazzjom. Speċjalment meta mbagħad sirt born again, sirt naf x'għandi nagħmel. Mela jiena il-mobile mhux qed jaħdem jew laqas jafżawni jew xejn. X'kont nagħmel? Nitlob. Nitlob għalihom biex Alla jipproteġihom u ġibhom qawwien u sħaħ. U kont norqod, għax hawn ħafna ġenituri ma jorqdux sakemm jaslu. Għax spirit of fear, that's a spirit of fear. Fil-fatt huwa wieħed mir-raġunijiet li għaliex hawn il-mart mentali. Għaliex hawn nies jibżaw jidru fuq television, jibżaw jitilgħu fuq palk, jibżaw għax jaraw cockroach, jibżaw għaliex jien naf qed in-nies jaħsbu l-nies qed jgħidu fuqhom, hawn ħafna biżat. Issa, il-mulej tagħna spiritu, mhux ta' biżat għajdek il-kelma tagħna. God did not give us a spirit of fear, right? Iva. Ġifieri dal-biżat aħna xi kultant nivventawhom u noħolquhom għax niġu influenzati jew mis-soċjetà, jew mill-kultura, jew min-nies li aħna nagħmluha magħhom, jew mill-familja. Ġifieri nirdu noqogħdu attenti bħala nsara illi ħadd ma jnissel fina dal-ispiritu ta' biża'. Għax minn hemm tibda il-marda mentali, nibża noqgħod quddiem għax in-nies qegħdin warajja, nibża noqgħod wara għax in-nies jgħidu lilha x'noqgħod wara, tispiċċa tibża. Tagħmel kollox. Il-mulej ġi biex jeħlisna ħal ġrieħi tiegħu fuq spaltu by his stripes u are healed. 39 daqqa ħata fuq daru l-mulej, ċartulu daru ta' l-mulej, u aħna naħsbu li dan kien xi superstar, Jesus Christ superstar, kien bnidem bħalna, però il-mulej taħ is-saħħa u irrisponda għalhekk għamel dak l-40 jum ġo d-deżert sewwa ma jikolx biex ikun jiflaħ ħajġor fuqu il-mart mentali, fiżiku, emozjonali tagħna. Issa aħna se nwieġbu għal dan ir-rigal, sejrin aħna naċċettaw li Kristu f'ħajjitna u wieġbu għal dak li qed jgħidilna biex nagħmlu. U daw l-emozzjonijiet għadda minnhom
Ġesu, għax Ġesu għalek ġi niżel mis-sema lina, għall-inkarnat ta' ġi Ekku. biex jgħix il-ħajja tagħna. Eżatt. Ħalli hu mbagħad dir-relazzjoni iktar tkun magħna, rid jgħix dak li ngħaddu ma rebaħ kollox. Ekku. Tgħidu li aħna maħniex Kristu, imma bi Kristu ġo fina. Nistgħu nagħmlu. Iva ta' Nistgħu nagħmlu ħafna. Iva. U stess Fil-fattu għalina iktar milli għamiltien. Eżatt, dik li kont sadejt. Iktar milli għamiltien. Ispirtu Issa wieħed, konna brother. nitkellmu ftit ilu fuq l-ispirtu mkisser, dak jgħidulu broken spirit. Hemm ħafna raġunijiet għaliex il-bniedem jista' jġib fuqu jew ħadd ieħor Jew iġib ħadd ieħor fuqu ukoll, dan il-broken spirit li bniedem ħossu mtaqqa, li ħossu mkisser literalment minn ġewwa. Nafx ġifieri, U rridu ta' nifhmuhom dan nies. Għax biex tasal li tgħid, jiena nista' nifhimha ġifieri, nifhimkom. Irridu nifhmuhom, eżatt. Nifhimkom għax għaddejt minna. U xi kultant ngħid nirringrazzja l-mulej li għaddejt minna, Ekku. għax bis-saħħa tiegħek issa jien bis-saħħa tiegħu nista' ngħin lilkom. Nifhimkom meta tgħidu jien marrix ngħix aktar, mu ma taraw xejn ta'. Nifhimkom dak il-vojt li tħossu ġo fikom, nifhimkom fil-ħodu tgħidu li għammi ġurnata oħra aħjar miet. Nifhimkom għax għaddejt minna jien. U laqqas jekk inqomas laqqas kont norqod. Jiena Ma kontx l-istess norqod bħalek, jiena jiena l-istess ta' bħalek. bluġieħ ġo l-istonku u dejjem nikbi imma dak il-vojt li kelli imli u l-mulej. Jiena nidentifika bl-istess mod kif qed tidentifika ruħek int ma' dan nies, għax jiena l-istess bħalek u bħal oħrajn. Jiena għaddejt minn ħafna form ta' abbuż, ta' bullying, għaliex jiena kont tifel waħdi ma kelli xuti. Jiena ġejt dinja ġifieri minnhom avanzata fl-età, ġifieri, u Ma tengodu, kont fisser ġifieri seħħ. kont infisset, u għaddejt minn ħafna ġifieri, turmoil u turbulanzi fil-ħajja tiegħi fil-growth stages, għax għandna stadji li aħna ngħaddu minnhom. Fil-fatt isemmi għal-psikologu Erikson ukoll l-istadji tal-iżvilupp. Għalhekk irridu nifhmu wkoll x'inhu mal-kawżi ta' dan l-ispirtu mweġġa minn fejn jkunu ġejjin dawk il-ħsibijiet biex wieħed iweġġa lilu nnifsu, anke jagħmel suwiċidju barra minn fuqna, għaw min ġifieri jibda jiekol bla doċċ, għaw min ma jiekolx. Għaw ħafna raġunijiet imma. Mit-tnejn jien għaddejt. Għaw ħafna raġunijiet, għaw min per eżempju ġi riġettat. Per eżempju, għaw min jiddistingwi bej l-aħwa. Jippreferixxi dak it-tifel il-kbir flok it-tifel iż-żgħar, jew bil-maqlub, għax it-tifel iż-żgħar gustus u liħor jabbandunaw, jew dak jgħidu għax inti hekk u inti hekk. Mela, l-black sheep jgħidu Il-black sheep of the family. Min per eżempju ġie adottat, ma jafx ommu missieru, ara xu ġieħ. Meta jħares l-oħrajn, imma ommu missieri, min huma? Min twieled bl-IVF, għas jaf min huma ommu missieru wkoll. Iġveri ħafna situazzjonijiet fil-ħajja li jistgħu jġibu dan il-broken spirit. Dan u nistgħu nħarsu lejn is-sabiħ tagħhom ukoll. Ekku. Għax hemm is-sabiħ. Għax jekk xi ħadd ġie adottat, imma ma ġiex abortit. Le, Qed tifhem? Allura din tat lil xi ħadd li jista' jgħix aħjar. Għax hemm jista' jkun li ma setgħux irabbuhom jew il-ġenituri tagħhom fil-każu fi żmien ilu. Jiġifieri qabel kien diżunur minn xi ħadd jinqabad il qabel iż-żwieġ u kienu jġeluhom jew joħodulhom it-tarbija mhux għax l-om ma tkunx trid it-tarbija. Hemm ħafna sitwazzjonijiet li mbagħad anke l-om taqa' f'din id-depressjoni, anke meta l-om tista' taqa' meta tabborti it-tarbija. Hemm żewġ abortions, hemm waħda li għax titlef it-tarbija għax tkun tilfitu fis-sens li għax in-natura. Għax dik ikun hemm diġà l-kuntatt mal-om. Inti ma tistax tifhem għax raġel, imma jew xi ħadd il-bniedem jiżbalja. Jew għax ċirkostanzi jgħidu aħjar jiena ma nħallix tgħix din it-tarbija.
Wara jkollhom ukoll ikollhom daw il-weġat. Anke min jikri ġuf, per eżempju, dak iridu s-surrogacy. Iva, Mbagħad irid jagħti tarbija lil dawk li Mela, krew il-ġuf. mela. Anke dik tħossa? Da Għax żgur. hemm il-fatt li hemm kuntatt bioloġiku, dik diġà hemm attachment. Dik għadha fil-psikoloġija m'hemmx għalfejn kun mara biex nifhimha, għax il-psikoloġija tallimilna. Once jkun hemm attachment bioloġiku mal-om, dik l-om jekk tabortixxi, jew tagħti lura t-tarbija lil min kera il-ġuf tagħha. Di se tħossa. U di se ġib a broken spirit, no? Ġifiri, make no mistake. Pero il-Bibja dajlek ukoll illi anki Ġesu ġi reġettat u għadda minn broken spirit. Ġifiri, mux aħna biss naddu minna din il-prova, din hija prova li nistgħu noħolġu rebbiħin minna kif għamel Kristu. Kristu mill-inqas ġi reġettat 7 darbiet, 7 darbiet. Fġuf ommu, kif qed insemmu. Għaliex ġi reġettat fġuf ommu Ġesu, għax kien jgħidu mada, min fejn ġi? Din il-mara, Marija, minu raġel, minu raġel tagħha. Kien jaħsbu li di għamlet adulteru, mela hu diġà ġi kkundannat, dik suppost tiġi mħaġġra dik il-mara, għax dik ma tarafx raġel. Dak mhux abbuż. Diġà Ġesu fġufu kienet jiġi imgħajjar. It-tieni waħda, meta huma provaw ifittxu post fejn Marija tista' twellet. Ħadd moffrilhom, ħadd sakemm sabu qar. U rrid infakkara di, mhux għax ma kellhomx flus, Mhux ma kellhomx flus, għax huma ġifieri għax kienet iva din jaraw mara ħatwellet, allura ma jipprovdulix xi ħaġa. Ġifieri imma kollox kien fil-pjan tal-Alla ta' dik hemm sinifikat li twilet ukoll fil-maxtura, ġifieri. Kollox ippjanat u predestinat. Il-ħaruf tal-Alla. Il-ħaruf tal-Alla. Kellu jitwilet b'dak il-mod. Iva. Anki l-background tiegħu ġie abbużat, x'jista' joħroġ tajjeb minn Nazaret tajlek il-kelma tal-Alla? Iva. Mhux il-kelma tal-Alla tajlek hekk, ġifieri Iva, in-nies imma ma x'kienu qegħdin jgħidu hekk hija, ma qiegħda fil-kelma. Sofra abbuż ieħor meta ġie tradut minn wieħed mill-iktar nies viċin tiegħu. Ġie wkoll miċħud minn Pietru u minn dawk in-nies kollha li telqu jiġru biex isalvaw ġildhom. Dak mhux abbuż dak wara li inti tkun għamilt 3 snin isservi u taqdi u mbagħad jitilfu kull kuntatt miegħek. U bid-disċipli kollha Ġwanni biss kien quddiem is-salib. U Marija Lele bħal u Marija ta' Magdala ma bħala l-10 disċipli ġifieri. Il-bot għadu. Għax beżaw. Beżaw, tara l-biża minn dik irid jeħles dan mulejn, minn il-biża. Jiena nammira dawk l-insara koptiċi. Koptiċi xi Koptiċi, ġifieri ta' reliġjon nisranija li ġew biħedet ta' rashom maqtuqa daw ġifieri. Jew mitfuqajn Fis-Sirja, fis-Sirja. Nammirhom, xkuraġġ. Laqqas biss il-ment wieħed ma għamlu daw waqt li se jaqtawlhom ġifieri rashom. Għandna dak il-fidi aħna, għandna dak il-kuraġġ li istimmutu martri, li istimmutu mewta qaddisa, jew aħna infiżdin wisq, jew aħna għandna aspettattivi kbar wisq. Inti taħseb li qed tisma'na hawn illum li għax għandek depression, mhux qed ngħidlek li depression hija ċajta, jew għandek xi weġġa fil-qalb tiegħek. Ma tistax timmaġina ftit min huwa iktar fil-bżonn minnek. Għax meta noqogħdu nqabblu ħanajdlek ta' m'hemmx limitu, m'hemmx limit tagħna ma jidirx. Mbagħad wara kollox Ġesu li qed ngħidu kemm għadda minn abbużi fuq is-salib. Ġie mixħud anke minn missieru. Sansitra Kristu Eloj lamma sabaqtani. Li tfisser missier, għax abbandonajtni dawwar wiċċu Alla hekk. Għax raħ dak is-sura, dik is-saħta, dik il-daqqiet kollha. Għax Alla ma jistax jaraf dnub għalhekk ġie Ġesu fid-dinja biex hu jsir dnub saħta għalina biex imbagħad il-missier minflok jara lilna x'aħna m'aħniex perfetti, aħna dejjem niżbaljaw. Sa jara l-missier il-Ġesu fina. Araw xi ġmiel ta' mħabba din. Ġesu dak il-ħin stess, hemmhekk dak il-ħin imbagħad sar saħta lina. Fil-fatt fuq is-salib ma setax jaħfer id-nubiet.
Għaxu stess sar dnub, Ekku. fil-fatt talab. Qabel kien jaħfrilhom fil-fatt fuq din, meta kien jgħidilhom naħfrilkom dnubietkom, il-Farizej u Saduċej kienu qalu li jagħmel u stess Alla. Fil-fatt huwa Alla, Ekku. imma fuq is-salib ma setax ikun Alla. Fat sar ker salina. Fil-fatt qal aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu, mhux naħfrilkom. Hemm ħafna xi ngħidu, Hemm ħafna profondità. Ġifieri dak il-ħin xorta ċaħduh in-nies u għadna nixħduh sissa. U xorta qiegħed hemm lest biex jaħfrilna. Fil-fatt issa nistgħu nbidlu daqsxejn anki it-ton ta' dan il-programm. Għax aħna tkellimna fuq il-mart xadda minnu Ġesu, il-kawżi, l-abbużi. U aħna l-bnedmin? Aħna l-bnedmin. Issa nistgħu anki naraw kif Alla fil-kelma tiegħu jagħtina ir-riżorsi biex jagħtina r-reżiljenza, is-saħħa biex aħna ma naqgħux f'dawn is-sitwazzjonijiet li aħna korroħ li semmejna ftit ilu. Għax Alla lek ġi fid-dinja permezz tibnu biex jifrankanna dawk id-batijiet. Alla ma jbirikx lil min ifittex li bati, mhux hekk. Aħjar imbatu għas-sewwa tgħidlek il-kelma tal-Alla minn imbatu. Batu mela. Għal xi banalità, għal xi jinnaf, xi immaġinazzjoni ta' moħħna jew xi kapriċċ, għax hawn min ibati għal kapriċċi. Da żgur għax ikun hemm il-konsekwenzi. Hawn min ibati għaliex pereżempju jħobb isuq jaġġel. Ekk jiena se nsuq naġġel, hekk hux karozza, muturu x'inhu, jiena nista' inweġġel lin-nifsi jew il-ħaddieħor. Mela se nġib batija għal xejn fuq ħaddieħor u fuq imma hekk jiena qiegħed fuq dal-programm, qiegħed inxandar il-kelma tagħha u noqogħdu jippersegwitawni, joqogħdu jajruni għax u dak x'jaħseb li u dak nafuh u dak kien jagħmel hekk u dak kien jibla daqs dawk pinnoli u dik kienet bil-bulimja u suwiċidali dawk x'xidu joħroġ. Għax dik kif għadna fil-bidu. Però il-mulej qed itina hawnhekk riċetti għax din il-kelma tagħna hija U aħna riċetti. nkunu testimonjanza wkoll. Testimonjanza biex nuru l-mulej x'jagħmel fejna. Eżatt. Għax nistgħu nkunu l-ikbar kriminal ukoll. U xorta nistgħu. Pawlu Muxekki jippersegwita l-ħaddieħor. Iva. U bas spiċċa persegwitatu. Imma Eżatt. persegwitatu għas-sewwa. Eżatt. Mhux għadak il-ħażen li kienet jagħmel qabel. Eżatt. U jgħidu, jiġifieri kienu jġibulu rispett iktar dak iż-żmien meta kien joqtol il-Kristjani. Ġifieri l-bniedem ngħidilkom, ġifieri mhix ċajta meta aħna naċċettaw lill-mulejja, ġifieri ġofina għad-dinja mhijiex ċajta. Ħanaddu għal dawn ir-riklami u nkomplu fuq dan is-suġġett issa. Ħalli mbagħad naraw il-pożittività. Alla volja hemm in-negattività, imma l-pożittività terbaħ fuq in-negattiv. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità hi Kristu nilqakom għat-tielet parti diġà tal-programm u għandna 9 punti xinsejħu. Xinsemmu. Ejja ħalli nibdewhom, ħalli. Mela, jekk aħna rrid ikonna spiritu iktar b'saħħtu, aħna ovvjament rridu nħarsu lejna nfusna bħala mhux spiritu biss jew ġisem biss, imma as a whole. So Alla ħares lejna fit-totalità kollha tagħna. Kull bniedem huwa uniku, speċjali, għandu l-personalità tiegħu, għandu it-tratti tiegħu dak li jidhom traits. Issa x'ixtieq minna il-mulej biex aħna ovvjament nkunu aħjar mentalment, fiżikament u fil-komplement tal-esseru tagħna. Irridna nikonna dak li tissejjaħ attitudni pożittiva lejn il-ħajja. Fil-fatt jekk naqilbu għal Filippini kapitlu 4 vers 8, għandna istruzzjonijiet hawnhekk kif għandna naħsbu,
kif il-bniedem għandu iħaddem il-ċelloli tal-moħħ. Aħna għandna ċelloli tal-moħħ, mela kull waħda tikkomunika mal-oħra. Alright, għandna s-sistema ċentrali tagħna nervuża. Fil-fatt il-psikoloġi u psikjatri u daw jgħidulhom neurosurgeons jgħidulna li aħna we are a bundle of nerves. Tant kemm għandna nervaturi li miljuni ta' biljuni ta' ara l-aġeb tal-esseru tagħna. Eżatt. Kemmu sabiħ, ġifieri. U kull bniedem huwa uniku speċjali kif dawna ġifieri jistgħu jaħdmu. Mela, iridna nkunu pożittivi. Hekk naqlaw Filippini Kapitu 4, vers 8 qed jgħidilna l-Apostlu kif għandna naħsbu. Mela, mill-bqija ħuti, irrid infakkarkom ukoll li l-Bibja mhix sempliċiment hija l-bxara tajba wkoll hija l-kelma tal-Alla hija Kristu stess, kif mxandar dan il-programm, il-verità, huwa stess il-verità. Imma huwa wkoll hemm l-istruzzjonijiet ta' kif nistgħu ngħixu aħjar u fil-pożittiv. Ekku, fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Eżatt. Għax din importanti nsemmuha fil-isjen, illi l-Bibja ħafna jħarsu lejha bħala xi ktieb grandjus. Li huwa grandjus. Hija grandjus fis-sens li jistgħu jifhmuh biss it-teoloġi, daw li jistudjaw il-kelma tal-Alla, ġifieri. Mentri il-kelma tal-Alla hija xi ħaġa tista' tgħixha ta' kuljum in your daily living. Mela, It's a hija daily lejna. living exercise. Għal dawk li jemnu, Għal dawk li għalhekk. jemnu. Mela, ħanaqralkom. Mill-bqija ħuti, f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbet l-imħabba, f'kull ma jisħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu waħsbu, u kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina, għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Jiena sepp ma tistax tkun iktar spjegata ċara minn hekk. Għalhekk spiċċajtek jien. Il-body language il-fatt ta' Jasra, Filippjeni hija ċarissima. Għax meta għax jgħidulek il-kelma tal-Alla skont kif tifhimha jew skont kif ma nafx kif jgħidu ħafna skużi insomma. X'xemx xitfihem. ċara u tonda jaħasra kemm tieħu dal-ktieb. Il-virtu, il-moderazzjoni, il-virtu ġifieri għandek il-moderazzjoni, li inti tikol bil-moderazzjoni, li inti jekk tara television mhux inti tara l-ġurnata kollha. Jekk inti qed fuq il-kompjuter tilab logħba mhux hemmhekk il-kompjuter jieħu over lilek, imma inti tkun in control of the television. Kont qed nisma' fuq ir-radju li saraw jiġifieri wkoll kundizzjoni għax dal-internet qed ikun parti minn ħajjithom iktar mhux qed ikollhom kontroll għax il-ħin kollu qegħdin jitlu u fuq ċerti jiġifieri siti u daka u jibqgħu hemm id-dialogu qed jispiċċa u jiena ngħidilkom il-verità iktar nippreferi naqbad unċempel xi ħadd milli noqgħod nibgħat. Għax iktar aħjar ikun hemm il-kuntatt. Qed insiru ara fil-isjem parti mill-gadget. Mela, eżatt kif għatin, mela kiena se nsir parti mill-gadget, jien se nispiċċa robot. U fil-fatt, se tiġi ġenerazzjoni mill-dera li fejn il-robots jieħdu kontroll tal-emozzjonijiet u kakkollu li jusabiħ fil-bniedem kif qed naqraw minn hemm. Ġifieri, il-virtu, min se tagħmilha l-virtu, int jew il-kompjuter? Jien rrid inkun li nikkontrolla. Il-mouse fidejna qiegħed. Il-mouse u il-ġurdien. Il-ġurdien, hekk jgħidulu. Mela. Issa, ħanaddu għattini punt, mela. Mela, il-Bibja wkoll tispjegana il-karattru tal-Alla. Importanti din nifhmuha, inti x'tib ta' karattru int. Inti xi tratti għandek, għax il-karattru jinqasam mbagħad fit-tratti. U l-Mulej jgħidilna li t-tratti tiegħu l-iktar karatteristika li tiddistingwih hija propju l-imħabba. Ġifieri Alla għandu l-feelings. Għalhekk ħalaqna fi ġbija tiegħu. Ġifieri Alla mhux xi ħaġa l-bot minna jenna fl-isħab. Alla kien ħares lejk nista' nara l-Alla ġo fik. Ħares lejha tista' tara l-Alla ġo fija, tista' tara is-sabiħ tal-Alla. Li Alla għandu l-imħabba bħala l-iktar feature, karatteristika li tiddistingwih. Fil-fatt jekk naqraw Ġenesi 1 vers 27. Mela, Ġenesi 1. Naraw il-karattru
tal-mulej Mela, Ġenesi 1, vers. 27. U Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijietu. Kif konna ngħidu eżatt. Fuq ġbijat Alla ħalqu. Eżatt. Raġel u mara ħalaqhom. U berikom. Ekku. U nistgħu naraw ukoll fi Ġwanni, pereżempju. L-ewwel Ġwanni. L-ewwel, jiġifieri l-ewwel ittra. Anzi ħalli morru Galatin. All right. Galatin 5. Galatin 5. Minn 22 sa jidirli 23. 22. Tijaj bil-kulur oranġo, għara ġiġmil. Marka. Il-frott tal-ispirtu huma. Isimaw għaxin huma l-frott tal-ispirtu santu dawn. L-imħabba, l-ena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tjiba, il-fidi, il-ħlewa, il-razan. Self-control, ekku. Kontra dawn ma hemmx liġi. Amen. Dawk li huma ta' ħankomplija taħuna paċenzja. Importanti. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-ispirtu, ħalli nimxu bl-ispirtu, ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir fieraħ, ma nġarbux lil xulxin, ma nejrux għal xulxin. Inkunu kuntenti ħasra bli għanna. Dak li għanna bżon jekk nitolbu Ġesu għalinna, dak li titolbu fismi. U dejjem fismi għal, ma għalx fisem xaħat ieħor. Dak li titolbu fismi jingħatalkom ħalli u stess jagħti glorja lil missieru. Dak li għanna bżon, dak li huwa tajjeb għalina, minn hemm minnaw anki jekk narawh li huwa xi ħaġa impossibbli, sajtijenna. Jekk għandna fiduċja fih. Ekku. Fil-fatt il-kelma tagħna tgħidilna wkoll fi Proverbi li persuna li m'għandux self-control, li ma jkontrollax lilu nnifsu li l-anfisha, hija bħal belt. Bla diviża, għandek Iva. belt inti. Li dan se jidħlu ġo fik, jieħdu li jridu, jisirqu, joqtlu, ikissru, sewa. Ġifieri aħna rridu nissudaw il-fortizzi tagħna emozjonali, aħna rridu nkunu sodi u kapaċi ngħidu le fejn hemm bżonn ngħidu le. Għax din il-problema tas-soċjetà tagħna li għandna nħarsu biss lejn il-valur. Mhux il-valuri, lejn il-valur. Hemm differenza bejn valur u valuri. Il-valur tal-euro jew il-valuri li għadna kemm rajna issa, il-joy, love, peace, gentleness. Għax ma rridux li tradixxu il-kelma talla. Aħna nipritkaw il-kelma talla, imma fl-istess nifs qegħdin nittraduha. Tifhem, ġifieri irdu noqogħdu attenti ħafna. Nejn, għax għawada fakkartni kif semmejt il-euro. Meta jiena zerquni u ma kelli xejn, laqas biex nixtrix niekol. Emnuni li sa ngħidilkom. Kont inħossni xorta senjura jien. Bis-serjetà għax il-paċi li kelli u kont naf li dil-ħaġa sa nirbaħa fil-mulej, laqas li dil-ħaġa laqas jinstess, mux ma nifimiex, forsi intom ma tifmujiex għax jina bdejt minna. Kont inħossni senjura, għax għandi l-alla miegħi. U kull min għandu l-alla miegħu, għandux miexi xibza. Semmejni għadin. Parti dil-ħaġa anka fil-tuqqana fil-depression hija l-biża. Mhux mill-kokroċ ta' jew biss fis-sens ukoll dik għax inti ħatkun limitat. Għax hawn min jekk jara xi wirdina barra, nafni, jiġifieri hawn min jiġri anke laqas jaqbad u jaqsam u jitlaq. Hawn min jibża jidħol lift. Iva u mill-loli u minn daw l-affarijiet. Ħafna fobja. Nitolbu għax kif nitolbu. Hemm minni. Għalhekk għamil dan il-feature jiena qabel hija. Għax it-talb jagħti wisq saħħa. Jien kont noqgħod infaħru fil-għodu l-mulej. Importanti. U ngħidlu grazzi.
tittejlu grazzi mhux tagħmel weda, tagħmel per każu jekk ittini hekk jien ħantik hekk, Alla m'għandu bżonn xejn. Dak ċajdex. Le, imma kalmuna. Ejja, Għaw min jagħti jew xi ċurket, jew jqiegħda fuq statwa, jew jagħti le. Alla m'għandu bżonn. Ħanarġa' nfakkarilkom u di qiegħda fil-kelma tal-Alla. Dak il-ħin stess inti dak li għandek bżonn, ejdlu grazzi lil mulej. Għax inti jekk tkun qed turih li inti għandek fiduċja fih. U inti qed taf li dan dak li tlabt huwa tajjeb għalik sajtijulek. Sajtijulek dak il-ħin stess. Qed ngħidilkom dak il-ħin stess għax tibda nara nies jien jibdew ġejjin kemm jekk ikolli bżonn ta' parir, kemm jekk għandi bżonn biex niekol, inkredibbli. Kif jispiċċaw l-affarijiet, jiġu n-nies b'dak li għandi bżonn. Imma meta aħna nitolbu, dik hija huwa tifħiru ukoll lejn Alla, għax inti tkun qed torih li inti għandek bżonnu. U li qed tafda fih, għalhekk jgħidlek in God we trust. L-Amerika fil-fatt għandhom dik il-tabella mal-pajjiż tagħhom illi aħna rridu ma nafdaw. Anke fuq il-karozzi tal-linja tal-antiku ukoll kien ikun hemm God we trust. kien ikun kont. Rridu nafdaw fih. Mela, inkomplu għax il-ħin ma la jgħaddi. Issa, ħaġa oħra ġifieri li l-mulej qiegħed jirrakkomandana nagħmlu li hija pożittiva ħafna biex aħna nżommu s-sanità tagħna, il-health tagħna, hija li aħna jkollna ħajja bilanċjata. Tifhem, fil-fatt tara, Ġesu stess meta kellu bżonn kien jevithom il-folol, kien imur għall-kwiet biex jitlob, biex jimmedita, biex isum. Ġifieri, insibu għadi f'Mark kapitlu 6 vers jidher li 51. Mela, Mark. Sorry, 31. Ok, mela, Mark li ma kapitlu? Mark 6. Mela, Mark 6. Vers 31. Mark 6, vers 31. Jurina hawnhekk kif il-mulej Ġesu kien jaħrab il-folol biex imur joqgħod waħdu jistrieħ u jagħmel affarijiet bil-kwiet. Mela, 31 niġi nara. Għawni, u għalilom, ġifiri Ġesu, ejjaw mija jintom bis weħidkom f'xi post imwarrab u striħu ftit. Għanna bżon nistriħu. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex niklu ma kienu jħallulhom. There's time for everything, tgħidlek il-kelma, hemm ħin għal kollox. Anka l-istaġuni, jien sirt naċċetta anka x-xitwa li ma nħobbx. Għax hemm ħin għal kollox u kollox huwa bżonn. Ġifieri din naraw hawnhekk li l-folol. Aħna pajjiż Alla jbierek għandna densità ta' popolazzjoni u karozzi li ma ngħidlekx. Imma aħna qegħdin ninqabdu f'dan il-ġirja għal-ħajja, għandna bżonn aħna nistrieħu, għandna bżonn infittxu momenti ta' skiet, ta' meditazzjoni. X'tib ta' skiet u meditazzjoni qegħdin infittxu aħna tal-baħar, tal-natura, imma rridu naqduhom mal-Alla. Eżatti. Jiena ngħidilkom il-verità. F'daqqa waħda jaħassra ftakart f'ommi. X'ommi kienet iffissata fuq l-indafa. Ma kienx tħallilek xi ħaġa jew xi fur barra trap. Laqas, jaħasra kienet taħsel ukoll il-platti qabel. Leħi, jiena jekk jiena ħammur nistrieħ. Għax jiena għandi bżonn nistrieħ, jiena minix skjava tad-dar. Jiena l-indafa hija bżonn juża. Għax tgħidli jekk jiġi li xi ħaġa u jiġi t-tabib jew hekk. So what? Ma rridux nkunu fissati u nkunu skjavi tagħna nfusna. Orrajt, l-indafa hija bżonn juża, imma jien qed ngħid jien jekk jien ħammur nistrieħ. Anke jekk inkun fuq siġġuta. Nagħlaq għajnejjek bħalma kien jagħmel missieri fuq is-siġġu fil-kċina sakemm ommi kienet taħsel u uħti magri. Kienu jaħslu l-platti u jorqod jien norqod kullimkien. Fejn inkun. Anka fil-karozza, nsibni komda ħafna fil-karozza, fil-drive-in, biex jemx fuqi. Dik il-ħagġa li jina edha barra, xorta jisna edha barra. Mikolli l-bibja ħdejja, jon kella r-radio, nisma u norqot. Nizzel, għax jek jina.
Ġili laqqas tant inkun jiena laqqas ikun niflaħ nitla fuq. Ġifieri, norqod. Iva ta' Aħna msejħin biex nieħdu ħsieb ta' nfusna. Ġifieri ma jfissirx illi aħna irridu nkunu ġirja waħda sfrenata għal-ħajja. Hemm bżonn ġifieri li kulħadd jieħu dak il-ħin kif għamel Ġesu, il-bot mill-folol mal-ħbieb tiegħu l-iktar Iva, li hu close. Ġifieri importanti li aħna ma nkunux waħedna għal kollox, imma li jkollna ħbieb li nistgħu nafdawhom, xi kelma Alla wkoll tgħidilna biex ma noqgħodux waħedna. Iva. Għax it-tentazzjonijiet iktar jiġu u iktar hemm ċans illi inti taqaf xi ħaġa ħażina, għalhekk meta jkollok xi ħadd miegħek li jgħidulu accountability partner, he is accountable for you and you are accountable for him. Ġifieri iron tgħidlek il-kelma Alla, sharpens iron. Iva. Bħal meta sikkina qiegħda ssinn Sin, sikkina oħra. oħra. Ġifieri importanti li nsinnu lil xulxin. Mhux nagħmluha ma' kumpanija minflok is-sinna u tagħmlilna iktar naqtaw fil-kelma Alla tarraqna. Taraw kemm hu vast dan is-suġġett ħafna. ħajkonna ngħaddu għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan Annucciali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibbal il-bisi u aċċessorji. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Alla kien għadu jibqa l-istess u din l-imħabba minn għandu tibqa hemmhekk. Tibqa hemmhekk għalina. Għadu qed jistenna lilek biex iddur lejh u tintelaq fidejh. Sbieħ, sabiħ tant. Jiena d-dili nħoss anka l-idej tiegħu hekk madwari. Jannaqni u jisabbarni. Iva, jiena ħaġa li timpressjonani fil-kelma Alla hi li xi kultant Ġesu ma sibux jitħaq, ma sibux jiċċajta, jew ifaqqa xi ċajta jew hekk. Però ħaġa sabiħa li l-kelma Alla turina biċ-ċar. Allura nimmaġina li Ġesu kien ħobb jiċċajta għaliex il-kelma Alla tgħidilna illi hemm il-fejqan meta inti ikollok sense of humor. Sense of humor ma jfessirx ġifi tiċċajta doppju sens. Le, Jew tajt that's xi ċajt go. oxxen biex tibqa'. Imma l-kelma Alla tgħidilna f'Proverbi 15, Iva, Proverbi 15, Għana dina għaraw, sabiħa ħafna. mela. Jekk għandek inti sikta Proverbi 15, vers 16, a merry heart, se ngħidha bl-Ingliż, a merry heart does good like medicine. Ġifieri il-qalb li hija cheerful, li hija ħanajdu hekk, li hija bħal ta' tfal. Meta aħna nitkellmu fuq a merry heart, ġifieri mhux qed ngħidu merry heart għax jiena xrobt xi xkun imbit. Jew xrobt il-birra. Arġejdi li proverbi Jidir li Proverbi 15-13. 15. Imma Għanajdu rrid- bil-Maltu wkoll. Iva, uni jara. Il-qalb ferħana tagħmel il-wiċċ daħkan. Imma l-qalb imnikta tmewwet ir-ruħ. Eżatt. Għalek tarawni li bid-bisiva. Vabbè. Għandi l-ferħ tal-mulej, għalek ta' għaxi kultant nkun edda nikpita minn ġewa. Il-mulej ridna li ħalqna, mux ikun hekk molu hekk araw li poġġu l-kamera fuq il-ġarrek, imma ċarra, saw fuq. Iva. Saw fuq hekk tista' jkun. Il-mulej mhux Nifranka u t-tikmix u u kol. nifrankaw it-tikmix għaldej u x-xarix. Ġifri il-mulej iridna aħna nkunu happy. Għaliex meta inti tkun happy, se jiġri. Il-ġisem għandu dawk li għajdunum neurotransmitters. Saġi interessanti. Il-kelma Alla hija bbażata fuq ix-xjenza u x-xjenza hija bbażata fuq il-kelma Alla. Amen.
Għedek li hemm ċertu kimika li tiġi trigger dawnek fil-ġisem jgħidu da dopamin, dak jgħidulhom happy hormones, mela għandna Iva. hormones aħna f'ġisem li huma happy, li huma ħin kollu jisfnu daw, jiċċajtaw, jitqu li effettwawna li jenna, it's a reward. Ġivela titina premju jaħassajn użawh. Għana da ċelloli f'ġisimna dopamin għajdilhom li trid, oxytin, ħafna klim tekniku. Iċċajta b'mod onest. Ara dak l-annimali tiċċajta ma' qattus ma' kelb kif għandi d-dar jiena qed nitbissem ma nħaressew ngħid mela jara xi ħlewwa. Malix bil-fors biex jiena nitħaq irrid nara xi ħaġa li hija vjolenti. Jew jiena Jew rrid kellha nara xi ħadd doppju jiġi sens. abbużat. Jekk inti ġejt abbużat, tipprovax titħaq min qed jiġi abbużat, ejjew infiequ. Ħalli għandna nridu nieħdu gost kif għalna l-Apostol Pawl dak li huwa sewwa, dak li huwa virtu, dak li huwa onest. Għaliex għandna bil-fors Ġimien. nieħdu gost billi nqogħdu nilagħbu xi computer game Iva. kollha violenza dem tiru u til. Dak qed inissel id-negattività. Eżatt. U anke irridu noqogħdu attenti xi qegħdin naraw ukoll fuq l-internet. We are not being Aħna- entertained, eh? Meta inti qed tara jew tilab jew tinterektja ma' dawn l-affarijiet kif qed tajjeb inti qed iddaħħal fik innifsek Mela. sentimenti ta' rabja, mibeda li huma kontra dawk li qrajna qabel. Qabel, eżatt. Ħara xi ġmiel. Għandna xi versi ieħor. il-kelma Second Timothy. Second Timothy fakkarni għalli ma' waħda Ma tirreferi. nafx, hawnhekk għandi 2 Timothy 1:7. Dik tista' Ma taqra? nafx lejn l-aħħar. Ma Dik nafx tista' hekk ma taqra? wasalniex hemm, ma nixtieqna għax il-kelma talla dik li tqawwini jiena. It's rich, oh. U tejna jaħasra, tejna f'kollox jaħasra edha hemm malina aqbduh dak il-ktieb. Jiena mbirek issjaw il-moment li għamilt Bible course u nħeġġeġ it-telespettaturi li jmorru skola tajba tal-Bibja biex huma jitalmu, jinterpretaw il-kelma tal-Alla. Għax jiena minn dumur dan il-kors, nirringrazzja nħallin Alla, sibt ħafna ġit. U ġita veru. Qabel jiena kont nibża nider fuq palk. Kont nibża nitkellem fil-pubbliku. Kont pjuttost irtirat fija nifsi bħala tifel uniku, pero dan il-Bible course jgħalmek. Kwix titkellem fil-pubbliku, public speaking, jgħalmek kif anki tipritka, jgħalmek kif inti tinterpreta l-kelma tal-Alla. Huwa tant rich, huwa tant sabiħ li titgħallem il-versi fejn Alla jgħidlek kif tfiq, kif fejqek, u kif tista' anki tfejq il-ħaddieħor, kif titkellem fil-lingwi. Huwa infinit. Ek nibda, daqas njaf, għax tant kemm hemm u hemm ġi. U jien fil-fatt immur kun nhar terba ġifieri Bible Studies ġifieri li għal daw l-aħħar 15 sena mamma mi. U dejjem insib xi ħaġa Dejjem ġdida. insib xi ħaġa ġdida. Għax dil-kelma talla hija ħajja biex bħal kodba l-oħrajn. Mela, ħanaqra jiena minn it-tieni ktieb ta' Timotju. Kapitlu 1, vers 7. Mela, nżib is-7. Mela, ħanaqra minn 6. Minħabba fek infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bitqejjid ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża, imma spiritu ta' qawwa u ta' mħabba u ta' razan. Tarazan. Jassaw pariri hawnhekk żbieħ. Kieku taqrawhom min meta niftaħ għazin kun naf li jkunu għaddew is-sigħat. Ekku. Għax tant hija sabiħa l-kelma talla. U għalhekk qiegħda nagħmel dal-programm jien ħalli dal-ferħ li għandna aħna, Naddu il-ħadd pożittività li għandi jiena ġewwa fija ġejja minn Alla ħieta għax kulħadd jgħaddi mid-batija. U fil-feature jekk għattu attenti tal-bidu xi ħadd jgħid imma daw id-dbatijiet meta sa jispiċċaw. Sa jispiċċaw meta mutu ħi. Għalissa għax imbagħad ġej il-millennium Ekku. li konna għamilna programm fuq. Għandi messaġġ li vera nħossu fl-ispirtu tiegħi li Iva, jrid mela, ngħidu. ejdu, that's good. Jekk inti tinsab waħdek, jekk inti għandek solitudni, m'għandekx ma' min tiftaħ qalbek, tixtieq illi ikollok qalb li serraħ
qalbek magħha, għax aħna kif qaltilna l-kelma ta' ma nistawx noqogħdu waħedna. Il-mulej ħeġġiġna ma nfittux is-solitudni, għax is-solitudni tkissirlek qalb, taqsamlek qalbek. Ikkuntattja lill-Frisjen, ikkuntattja lill-fellowship tagħna, l-komunità tagħna u fittex li taqra, fittex tistruwixxi ruħek, fittex il-vera mħabba li jagħtik Alla biss. L-ebda bniedem, l-ebda karozza, l-ebda flus, l-ebda dar, mhux se tihomlok. Il-vojt li għandek ġo fik jimlijulek biss Alla permezz tibnu Ġesu. U l-qawwa tal-Ispirtu Santu teħilsek minn kull solitudni u minn kull mart. Dan nitolbu fisem Sidna Ġesu Kristu, amen. Huwa wkoll laqdiet bħal appoġġ u laqdiet oħrajn li jagħmlu ħafna ġid. Ħafna ġid. Toqgħodux weħedkom, biss infakkarkom jien. Jekk in-nies jitilqukom, Alla ma jitlaqkom ħaqqat, qatt mhux se jitlaqkom. Jien meta kont iħossni waħdi, imma fl-istess ħin ma kontx inkun waħdi, għax naf li għandi l-Alla miegħi. U tiskantaw min ikun imdawwar ukoll bin-nies. U jħossu waħdu? U jħossu waħdu xorta. Għax ikun irriġettat. Ftakru imma dejjem li hemm Alla, duru lejh. Dejjem. U jekk ma temnuwiex din, għall-inqas ċemplu lil xi ħadd, tagħmlu affarijiet. Teħlitsux intom minn ħajjitkom. Il-ħajja hija sabiħa għalkemm fiha dbatijiet, hija sabiħa wkoll. Duru lejn il-mulej u aċċettaħ bħala s-sit salvatur tagħkom. Jitolbuh maħfra dik hija importanti ħafna. U waħfru wkoll il-ħaddieħor. U l-edewwa tagħkom, minix qed ngħidilkom morru ħudulu b'dejh u daħlu għax l-edewwa le. Farfru saqajkom minnhom, imma tolbu għalihom. Ħalluhom fidejn Alla. Ma tkomx triduhom il-min jagħmilkom iħsara. Għax iktar ħataqgħu fid-depression imbagħad. U jekk trid tfiequ, jekk tridu tfiequ, tridu taħfru. L-ewwel trid tfejjaq l-ispirtu tiegħek biex inti tfejjaq il-ġismek u dik hija talba nixtieq nagħmel aħfer lil min għamilek iħsara kif qalet Filisjen ma jfissirx li għandek tmur tiġri toqgħod tanqud busu miegħek. Aħfer imma żomm id-distanza tiegħek b'tali mod li inti ma taqgħodx taqaf dak l-iżbal. Xek? Biex ma weġġawx. La jweġġa l-persona l-oħra, kif għadt inti farfar u evita. Ħanaddu għal-kanzunetta. Illum, mhux nkantaw la jien u lanqas inti, imma parti minnek din il-kanzunetta. Sa naraw video, ejdinna naqra fuq din is-song. Naf li din hija it-tieni produzzjoni ta' din il-song partikolari u hemm produzzjoni minn naħa tiegħi bħala arranġamenti wkoll li għaddi ma laqas għamiltilha l-editing. Irridu nagħmluha ħalli mbagħad tarawha differenti u nagħmluha f'dan il-programm. Fil-qosor malaj. Storja twila però nqassara fi ftit kliem dan ġifieri kienet ġitni l-ispirazzjoni biex nikteb din it-trilogy, ġifieri għandek kanzunetta waħda, però għandek 3 partijiet fiha dwar l-aħħar ta' żminijiet u dana kien hemm xi ħadd issuġġerili dil-persuna mill-Uganda li fil-fatt xi ħadd mill-komunità tagħna kien mar jagħmel xogħol ta' missjoni hemmhekk. U fi ftit kliem ikkuntattjajtlu, batlu il-song ġifieri tinkantaw bil-kitarra u rranġa għall-ewwel darba. U mbagħad raġa rranġa u fil-fatt se naraw it-tieni dan il-video u jisimha verżjoni. Jisimha End Times Trilogy. End Times Trilogy u hija mużika tiegħek u kliem tiegħek stess. Mela rawa din u inselmilkom u jalla dan il-programm swilkom ta' ġid. Il-mulej jiberikkom. Arise and shine, for the light has come. Keep raising up the banner or flags for Christ until he comes, you nations of the world. The leaders come around the table of mistrust, seeking an answer. Seeking an answer. As fire and need is coming.
Mexico wake up, and other nations of the world.